Bejn l-2011 u l-2020 Malta kellha waħda mill-ogħla żidiet ta' studenti li komplew l-edukazzjoni terzjarja fost l-istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea. Minn statistika maħruġa mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat, ħareġ li s-sena l-oħra 40% ta' dawk li għandhom bejn 25 u 34 sena lestew l-edukazzjoni terzjarja. Al kontrarju, fl-2011 kien hemm 26% biss ta' dawk fl-istess seta' li lestew l-edukazzjoni terzjarja. Dan ifisser li fl-aħħar 10 snin kien hemm żieda ta' 14% fin-numru ta' nies li komplew jistudjaw fil-livell terzjarju. Iż-żieda ta' pajjiżna fl-edukazzjoni terzjarja hija fost l-akbar reġistrati fl-Unjoni Ewropea. Il-Portugal u l-Lussemburgu kellhom l-istess żieda bħal dik ta' Malta, fl-waqt li kienet biss l-Awstrija li kellha żieda akbar f'dan il-perjodu ta' żmien. Il-medja ta' żieda f'dan il-qasam fl-Unjoni Ewropea kienet ta' 7% li jfisser li Malta kellha d-doppju ta' din iż-żieda f'dawn l-aħħar 10 snin.